Il-ħadd filgħodu jissoktaw l-attivitajiet li torganizza l-Partit Nazzjonalista b'rabta mal-Festi tal-Indipendenza bit-tema Kun il-bidla. Fil-11 ta' filgħodu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech se jkun intervistat mill-ġurnalista l-Wan Colin Degwara fuq il-Fossos tal-Furjana. Din se tkun l-ewwel okkażjoni fejn Bernard Grech se jkollu intervista sħiħa minn ġurnalista One News. Ta' min wieħed ifakka li Prim Ministru Robert Abela qatt ma kellu intervista sħiħa minn ġurnalista Net News. L-attivitajiet marbuta mal-Festi tal-Indipendenza jilħu l-qofol tagħhom nhar it-tnejn li ġej 20 ta' Settembru b'diskors mill-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fis-7 ta' filgħaxija fuq il-Fossos tal-Furjana. F'dawn l-aħħar jiem Bernard Grech kellu l-okkażjoni li jżur diversi lokalitajiet madwar Malta u Għawdex fejn ħasem f'sessjonijiet ta' Q&A. F'dawn is-sessjonijiet il-pubbliku kellu l-opportunità li jagħmel mistoqsijiet lill-kap tal-Partit Nazzjonalista dwar diversi temi li jorqtu lill-poplu Malti u Għawċi kollu. Intant il-ġimgħa filgħaxija Bernard Grech flimkien ma' Martwen Mary attendew għall-attività organizzata mill-MZPN f'Ħalsafi. Matul din l-attività iż-żgħażagħ wasslu l-proposti tagħhom lill-kap tal-Partit Nazzjonalista fejn tkellmu miegħu wkoll dwar diversi sfidi qed jaffaċċjaw. F'din l-attività Bernard Grech saħaq fuq kemm huwa importanti li ż-żgħażagħ ikunu l-preżent tal-Partit Nazzjonalista għax huma wkoll jistgħu jġibu l-bidla li pajjiżna tant għandu bżonn.